Bi-preparazzjoni għal dan l-avveniment importanti fil-kalendarju politiku ta' pajjiżna, tħejja dokument ta' qabel il-budget bit-tema Fostering Equality Culture. Indikazzjoni ċara li l-budget għas-sena 2019 se jifoka fuq kif il-gvern issa ser jolli l-kwalità tas-servizzi li joffri fosthom tas-saħħa u l-housing, fejn eventualment tola l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawġi. Għalhekk dan il-budget mistenni jkun wieħed li jassikura li jsostni t-kabbir ekonomiku, jipproteġi l-ambjent, jaħseb għal sors ġodda tal-ilma, kif ukoll l-immaniġjar ekwu tal-iskart. Il-budget għas-sena dieħla 2019, il-gvern sa jkompli jibni fuq suċċessi li laħaq tal-aħħar snin, dak li huwa t-kabbir ekonomiku qawwi, dak li huwa rata baxxa tal-qatt, kif ukoll finanzi tal-gvern li jipproduċu surplus. Permess ta' din il-budget sa jkollna iktar miżuri illi jkollhom impatt fuq dik li hija kwalità ta' ħajja. F'dawn l-aħħar xhur saru żewġ laqgħat ta' konsultazzjoni pubblika li matulhom il-Ministru għall-Finanzi l-Professur Edward Cicluna sema s-suġġerimenti tal-pubbliku filwaqt li ħaħsib li jżomm kuntatt dirett mal-familji biex tassew iħoss il-pols tal-poplu. Il-Ministru Cicluna ħaħsib ukoll li jiltaqgħu jitkellem mal-imsieħba soċjali permezz tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku Soċjali l-MCESD biex sema suġġerimenti u dak li kellhom xi jgħidu dwar il-budget tas-sena d-dieħla. Waqt Business Breakfast organizzat mill-Ministeru għall-Finanzi, il-Professur Cicluna kellu koll opportunità li jisma dak li kellhom xi jgħidu l-imprendituri u n-negozjanti f'pajjiżna. Dan kollu sar sabiex il-budget li se jitressa quddiem il-Parlament nhar it-Tnejn 22 Ottubru ikun tassew maħdum u mħejji skont il-bżonnijiet ta' pajjiżna sabiex l-ekonomija tkompli tikber u bekk il-poplu jkompli gawdi minn kwalità ta' ħajja ħjar. Is-saħħa tal-budgets li dar il-gvern wettaq fil-passat kif ukoll għal dan il-budget li ġej joħroġ mill-fatt li l-gvern jikkonsulta ta' veru. Mhux biss mal-MCSD, mal-employers, mal-unions u wkoll dak li huma pubbliċi ftit xhur qabel il-budget, imma matul is-sena kollha. U dawn waslu biex is-suġġerimenti tan-nies jiġu riflessi fil-budget. Abbażi ta' konsultazzjoni wiesa, diversi esperti fi ħdan il-Ministeru tal-Finanzi taħt it-tmexxija tal-Professur Cicluna ħejjew miżuri studjati sew għal dan il-budget bilan li matul is-sena 2019 pajjiżna jkompli fir-rotta pożittiva li qabad f'dawn l-aħħar snin. Dan apparti diversi rapporti oħra minn aġenziji ta' kreditu internazzjonali li komplew jikkwalifikaw l-ekonomija ta' pajjiżna bħala waħda b'saħħitha u sostenibbli. Il-komfort tal-gvern fit-twettiq tal-budgets tiegħu sew passati u dak għas-sena dieħla jiġu mill-fatt li l-gvern jikkonsulta wkoll mhux biss mal-poplu tiegħu imma wkoll ma' aġenziji internazzjonali, Kummissjoni Ewropea, il-Fond Monetarju Internazzjonali, Rating Agency, Standard & Poor's, Moody's, Fitch. Dawn ikun hemm konsultazzjoni fit-tul sew f'Malta u anke barra, illi wkoll permezz ta' ċertifikati li mbagħad joħorġu fuq pajjiżna id-dettaljati jagħtuna s-serħan il-moħħ id-direzzjoni li qed jieħu dal-gvern fuq il-budgets tiegħu hija b'saħħitha ħafna. Permezz tal-ħidma kontinwa tal-Ministeru tal-Finanzi tħejja budget li se jkun għal darb'oħra qed juri kif dan il-gvern jaħseb f'kull faxxa tas-soċjetà Maltija, inkluż familji, pensjonanti, ħaddiema u żgħażagħ, sabiex flimkien ngħixu kwalità ta' ħajja ħjar.